جوم لسه اش داو لي جايين او واحده كبيره اللوم انا كوبيا حلوه ايه مستيدنا وقت البروجرام تانا ومحبيب كوليجي زوج بيرسونال تايد تلفزيفي الورا ما دوم زون تلب دوتوزيوني اما هاي كل نايت لهم بالفور زوش انا ليل سفيتلانا وكليفورد أرانا أراي أرانا أراي نوبلي كين أدي لنتاتورا نوبلي كيف أحنا هاي كولوسيو غاتسا هفنا تال أيتو لستادينا أتنيه دو غوست ونا في ليانكا تلسبتاتوري تانا سيه دو غوست أتاو داون نساتيو نوفس زفتلانا وكليفرد حبيب قبار إننا نفور شوشين سنين سنين ونصو ما دو سنين وواو أدين موشك اسمع كيف دي كيف كليب؟ انت تاع الدوبيو عشان ما عندكش الفايزر اللوم ما هانيك شفوه احنا زال الفايزر لبسنا الاسم تاع قدم في الراندان سالورا فيستو اكو اكو ونا كليب فايت تدخل ستوري عشان فين نقول ما نعرفش وينو كول باش ندرو اف ام ندرو يا روش كيف ديت لما تجي تاعكم كيف كيف كم يكون نحسب لورا نحسب ينشي 23 سنه اكو Għonna nipprezenta u l-program, l-ewel program tijaj kien mużaj. Serja ta', mużaj, storja ta' Malta, nzerta? Eżatt, u vifemni u pajna ħbib. Imissa dal-axar erġajna. Ek, u vintajna xaħġa ġdida. Cycle, ux, il-ħajja. Eżatt, ekku. Iġbal, reġet laqqatna fl-imkien il-ħajja. Kju kelli it-tini kelma Svetlana fuq Clifford, ħazinu tajjeb. Clifford. Ma tiddejja għatku mina. ċajtir il-mer. Klif, Svetlana. Svetlana, ara. Apparti li mazza bħala personalità sabiħa. Tifhem? Mazza. Enerġija, ħafna enerġija, Svetlana. Envil. Ekku, eżatt. Mazza. Inti prosit, erit najdlek prosit. Grazzi, grazzi. Għax sirt mazza u koll. Issa, najdwek, issa meċi. Ismani, xnamlu nikkompetu, nara. Għantukom naqbattikati, mux ġejtu għaw vodiri ek. De, ma importax, li proset, vodiri verament proset. Imma ħatkun għat t-kompetu bejnietkom, tajjeb. Jek għanna satajon nofsa pjaċir fil-bjie. Kittila bil-lej, la posta. Kittila. Enitnikati. Eja għana raw fiex intom fl-ġin u fil-kejlu fl-affarijiet kolla. Insomma, sibu paskom. Ok. Ekko, jina maħkom fil-realta. Mela, unek għanna l-mizin għan iġelu, tafx. Mela, il-kontenitur dini għalloba insomma tal-ġin u l-kejl. Mela, li ħan għamlu għadan, għadkom il-pakket miftuħ, vodiri kem tiftuħ. Il-kontenitur jesa 310 wahdu, jien rrit minn għandkom 500 gramma b'kollox. Vodiri bla-ġin? Flimkien. Bidan. Vodin tom tijdu, tikkalko iskom 109 gramma ġin. U da kem fiħ dan? Dak fiħ 310. Dan minnu? Wahdu. Għarret. Vodin intom ti tiżidu la ġin? 500, eżatt. Vodin. Eh, minn jaqreb? Minn jaqreb lejn il-500. Zgur. Issa minn jaqbis il-500 jkun tal-lif, tajjeb. Tar nħorġni. Vodin minn diktar ġi, diktar ġi. Ek. U ma tkunx taf kemm qed tiekol fir-realtà probabbilment, mhux hekk? Kif jagħmel kulħadd wara kollox. Mela, għandkom minuta fodri 60 sekonda x'namlu? Tuni ċas, għax bdejtu minn qabel. Għandkom, tlieta, tnejn, u jħet laqna. Anzjużi, ħanaraw. Fudru l-ħin, eh? Ikkalkulaw, kem per eżempju, trik, kem fiħ il-pakket. Eh, ta' bil-ħa. Eh, eh. Eh, 500. Estra. Eh, all right. Fudri il-pakket, waħdu fiħ. Ettena, issa l-kontenitur fiħ 310, fudri. Għattu ċans, ma soċin kajlu issa, ovvjament. Kudu l-ħin ta' kom, ċinintom tajdu li l-esti. ċinintom tajdu li l-esti, ovvjament, u għafu l-ħin. Għattjon oskom, jisu daqs, 8 sekonda. ċtaħsbu. ċtaħsbu. 500. Għassom il-500 klir. Stressanti. ċtaħsbu. Ġimni. Ekku, 8, 7, Sittak titnaħġu wahda, jow zin. Għanżit wahda. Għara, ħaj zin. U jħed? Daqsek, waqafna. Waqafna sali għamiltu, għamiltu. Tajjeb, ħani xelu, ovvjament, il-mizin. Nibdew tijak zvet. Għanibdew. Għanibdew ta' zvet l-għana, flaqna. Minix etna rajina.
għal-SMS-is biex intom tkunu tafu x'tistgħu tirbħu waqt il-programm tagħna, ibatulna fuq 5-0-6-4-9-7 kif niġu lura l-ispettaklu jkompli tagħna. Ibgħat SMS waqt il-programm The Entertainers fuq 5-0-6-4-9-7 u tidħol biċ-ċans li tirbaħ minn ġimgħa għal ġimgħa vouchers li jissarfu. Ekku, on a Saturday night, ikolkom l-akbar spettaklu s-siflaxija, l-lum għanna l-mistednin speċjali tħana, għanna l-Svetlana u l-Clifford, disma kif intom fit-taħlit tek? Jini taf, mtamu xaġa darek, per eżempju. Le, inġilja, cocktails, jġuni tajbin, eh? Fil-waqt li dan ixtuq nil-qaw il-James, kif għanna James, kellek ġuma tajba? Mux ħażin. Tajjeb ħafna, kemm ħajlu James dejjem jgħidli mhux ħażin ħafna jgħidli tajjeb, ħajdi tajjeb. Pożittifu. Tajjeb hekk. Jekk jridu ngħidu l-verità. Ekk. Bħalissa nkunu qed nikbru jekk ngħidu ifu. Ekk. X'inhu għed? Jekk ngħidu li pożittifi. Ma somma nippruvaw, nippruvaw, nippruvaw. Nħorġu l-pozittiv, nistaw. Il-lum ħem l-na xarba b'l-isem ta' Apple Magic. Mamma mia, x'isem il-lum. Mela, ħajdilna naqra, James. Ħramlu ħnużaw l-apple whisky, għandna l-apple syrup u għandna chocolate. Apple whisky. White chocolate li tjer li għata. Doqtu da pops. Għadu le. Għatallum le. Eja tiktar viċin il-pops, għak indunajtu. Naħseb li mux l-ewel darba li għamlu koktejl miħaj. Naħseb għamlu darba. Ekku, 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 ekku. Mela tajje, mela għandhom esperienza, vodin mux ħagġa ġdida. Mela jħan segwuk. Ovvijament nishtiq nfakkar daw kolla l-enzaguna. Tistaw, ovvjament, takkwistaw il-riċetta minn fuq il-paġna tagħna tlu hemmhekk, għamlu riċetta, insomma, appruvaw għad saw gawdu għaw il-programm tagħna, ħudu ritratt, ħanruħ il-James, għax hu gost dak jara li intom qegħdin ukoll tiffollow jew dak li qed jagħmel James. Mela hawnhekk għandna l-segment sena 2 centiliters, 2 centiliters, għandna form ħamlu doppju. Ok. Doppju. L-ewwel xogħol doppju. Jaħna għamil wieħed. Takar klief, eh? U kwit hija. Doppju mista' fuq hekk ta'. Ikkonċentra. Qed tikkonċentra. Dak huwa l-apple whisky, jux hekk? Eżatt, kull ma għandna 3 ingredienti llum. Qed għandna l-apple syrup. U lemon daqshekk. Nippruvaw kemm jista' jkun nażlu. Mela. U dawn huma tu? Riċetti tajbin għax anke jkollok xi mistednin. Entri. Eżatt. Impressjona. Timpressjona ħafna. Veru, veru. Timpressjona sew. Tidher ngħidu bil-Maltew. Mela, tix-xejkja? Dik Ġara bit-tuffiħa? Bit-tuffiħa, bit-tuffiħa, ċamritinna. ċamritinna. Kollu xim għareb ġej, għanna kella l-karta ta' Morgan. Bil-qlub u koll. Biex niflowt jaw dal-likki. Dina għazib kollu x-taħt ħaj s-taħt jaj. Nipruvaw, nipruvaw. Għandkom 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 għim bizzajiet, ejja, vodri. Għalek għamme kom sewċ ingredienti. Mela, għumbat għanamlu l-amarena ċeris. Just kemm nitfgħu fit-tazza ta'. Interessanti l-xarba ta' dumma ġejja. Ej, tiġi fit-taħli, korrett. Rosa. Xtaqt nagħmel naqra. Oġej. Taqra paċenzja u reqqa kif jaf jagħmel James ovvjament. X'taħseb James? Here we go. Tajt. Għal-mejdejkom, mela dan fija kix-xejk. Mela, jien ħan ix-xejk. Din fin-nofs.
Dan tijak, għara. Ek, preparo għaffarin. Mela ħna nitlop il-grafika itella l-ħin, għadkom zewġ minuti. Diħat bżar. Nawilli l-ewel wieħed iva. Mela. Xentaj, diġej, toj jibdew. Era nġaw. Ej, ej, ħna. Aċaħna ħna tinta. Wieħed tlaqna. Tistaw tamlu taħli ta' doppja. Mela. Jistaw jamlu għal. Mela, mela. Shaker separat. Ek, t-nejn. Ser, it-lil hik. Iji, sorry, jisanti jelek. Għamlu konos fil-gall. Mela. Emilħin, nisa, ma importanti ma għadhom xin bizzejja. Pero għat n-infakkar daw kolla din isegħu. Tistaw ta' kwistaw din ir-riċetta propju mill-pagġna tagħna, The Entertainers, it-lu hemmhekk. U tkunu tistgħu wkoll tagħmlu din ix-xarba li għandna llum bl-isem ta' The Apple Magic. Issa naraw ħaġija ħajamlu lna żvedla għandna. Ija fidek, fidek. Sawnek jiena ħanersaq ftit il-bur. Jaqbillek. Għadiski hekk. Ek, żomm mużew żvedla għandna. Sew qed insoq. Imma dik qed nagħmilha. Ma jaħrabx. Imma dik wara. Għax daħslu l-ġezbon. Għaj daqshekk. Issa kif ħana qilgħu dan? I rajt, dima konċ nafa. Għat joqoskom hi, tantkom minuta oħra. Għamilek da, sorry. Eħe, unbat namel din, f'din. Zvet lana meċja fit it-tajja. Ux. 50 sekonda. Zalaq li li li. Di, il-li, di. Ti konċentrik dar, Clifford. Di, issa unek ġeja u kol teknika oħra. Iva, issa ħanaraw. Ħanaraw. Da kif taqbdu dal flixku? U għan naqra. Għagbi. Ek. Naqra, naqra. Proset. Inqas minn 26 sekonda. Itfala tibda. Għatajnek. Clifford, diktar xol u nas paroli. Tek. Ek, ija, ha, ha. Tajjeb, ha, tajjeb. Hawdu, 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 għax da jaqba t-tajjeb. Isa, isa. Iger, ger, jipanikja. Jitt inqas minn 12 sekonda. Tenna. Imlejtlu ċeri. Inħobbu ċeris. Mħana mħana ċeris li. Għamdu għadda jgħu. Għamilni, għamilni. Imma sar, James, sar. Proset. U ifimni, mux għeddin il-bote, proset. No, no, no. Kol anka l-kulur, vera... Vera qbinna l-darba. Jie, għandi għafni ktar ċeris. Imma u jie, ma dak xaħġa bonus għalik. Imma tajjeb, e proset, marru tajjeb ħafna, ħom applaus, eh? James, marru tajjeb ħafna. Prova għadin The Apple Magic. Għana san għedu pawza u san morru ovvjament il-nisa kolla l-nisa għdar program. Għadġej għal-moda, zvet. Dika l-qalbi jen. Ekku, għallura ħana raw Josette sa toffrinna u koll il-lum waqt il-program tana. Lura għall-spettaklu. Issa ħani ġifi ċentru tal-studio tana l-mistidnin speċjali tana l-lum għanna l-Zvet lana u l-Clifford. Dija kifet ħossu, għaj. Komdux. Rilassanti. Tija jidbandalu. Dinja li ġej jissa jahelwa ħafna, nizlaħse, anka telespettatori t-toġobam ħafna. Il-loba, insomma, biex nsejħu la loba, jisima mux ovvja li jen, bu di għamek ħajkonna xaħat, mistiden, virtualment maħna. Ok. U ovvjament ħajkun qed isaqsikom mis-soqsijiet u intom hekk taħsbu li tot għalikom, intu stajt mux ovvja li jen, pero kinti taħseb li Clifford preżent għajlu mux ovvja li ju. Ok, ġbri kun onesti kem nistaj. Ekku, importanti ħafna. Tajje. E, għant, kome demin jistaj kun, per eżempju, stiden. Wejna kolina. Ekla. Taħseb. Għaxu l-persuna komuni bejni. Mela, inselmu l-wejn minn hawnhekk. Inselmu l-wejn. Tlieta, tnejn, wieħed, u ma nagħna lil Majsi, Mr. Tony Bella! Majsi! Kif inti, Majsi? Kif inti dawn? L-telespettaturi, isma għamil ġdin għax per est il-karnival. U per est ma nistax t-telebraħu nil-bez il-maskra, l-ura t-tajt naqra u ċeħdi. Temporanjament, għawa. Tonio, għadek t-gawdiħ il-karnival, eħdi. Insomma, għanti t-hobbu il-karnival, t-għepa d-esena kolla bieħ. Kino zmin u għomri karnival. Tonio, grazzi ħafna tal-għajt l-istadina tana. Għana, ovvjament, issa sanħallu l-bakketta fidejk biex issaqsi il-mistoqsijiet u tarbel, insomma, t-tijom naqra batt eħe umf, ġdraw nisa, l-Clifford u Svetlana, tajjeb? Ekku, ekku. Laqna, tlita t-tajjeb. Nisa l-minom il-Svetlana u l-Clifford, t-nelli umma bibdi għaj. Insellem l-band, l-Mark u l-band kolla u l-telefetturi li għedin jarawna. Mela, l-istija l-għol mistoqsijiet tijaj? Laqna. Mela moħkom jem?
għax fjom daqxie jishtix tarda, għax nibdew daqxie bil-soft, un bat kull maqtar ma għadil-ħin, nikkarga u ftita, wa? Mela, minkom ilu l-aktar fi xandir? Le, l-istess, naħseb. L-istess, bro? Mux ovvja li għan, għan t-nejn għax fil-istess, literalment fil-istess zmin. Sewa, mela, għamurru passiħor. Minkom jieċi ta' ruħu liktar waqt li għati prezenta xie program. Xovja li Clifford, dak f'kollo xieċi ta' ruħu. Ma' jieċi ta' ruħi jek, għax jikoll li entuzjazm. Clifford. Jaqbad nil-spark. Lej fej jitħall eċitament, Clifford. Għun iddar il-vinta, għizzit il-xol. Għizzit il-xol. Oħra, minkom Uwa nizjet puntuali. Mux ovvja li jien. Rajta? Veru, veru. Mux tal-li jek, tal-li tkun hemm, tieħu l-parking ta' kulħadd u tiddomna li mhux suppost tipparkja. Issa din fija daqsxejn ta' battibek żgħir bejniethom. Min minnkom huwa l-iktar professjonali. F'xogħolna jiġifieri. It-tnejn irridu għalli aħna. Xogħol, xogħol. Mhux ovvja li aħna. Insomma nikkonferma xi naħdem f'moħkom it-tnejn u naf kemm intom professjonali t-tnejn li intom. Mela, minnkom ma jgħaddix minn għar dik il-mixja jew ġirja kuljum? Dak żgur mhux jien. Sabiħ Donjo tittara l-espressjoni ta' wiċċa, mhux insa' sejtilhom. U tfajt lura jien. Mela ħan naraw din li ġejja issa. Min minnkom iħobb imur jagħmel il-horse riding? Għax jina għattit informazzjoni li xaħat mar jiprofa jagħmel horse riding u żiemel ma ċċettax. Il-mela, l-istorja kienet hekk. Clifford ivvinta li aħna qegħdin bħala tim bejn il-bib jiena, Clifford Wayne. U vvinta li mmorru horse riding. U f'dan il-horse riding ovvjament tibbukkja u ħall-inizjattiva u kollox. Kif wasalna għall-huma nistax intellek qed 7 kilos overweight. Proprja minn. Insejt kemm niżen għax qalli le 104 tista' ma kien tiktar, eżatt. Ma insomma, allura saqgħet nitrenja ħalli li jmiss nitlaq. Eżatt, l-opportunità li dikja fiż-żiemel tajjeb. Ja, billek titrenja għax kieku rikbek fuq iż-żiemel kienu kollu jitrenja ż-żiemel inkella mhux veru. Jaħdem qiegħed jaħdem. Mela, mistoqsija oħra tirrigwarda l-ikel din iż-żaq. Minkom ma jgħaddix mingħajr kisru ħobs ma' l-ikel? Le, ta' mhux daqshekk. Ara, ħankun onesti, ntaqa' li żaqqi. Nar terba, xorta nkun irrigda dik il-ħin. Mela mhux ovvja li Clifford. Eżatt, ekku. Ekku. Issa, minkom kelma ma jaħsibix jaqbad il-bajjara. Mhux ovvja li jien. Dak li mhux ngħidu, eh? Eksirt, mux jekkont, eksirt. Eksirt, għax mbagħad il-ħajja tal. Wasalna l-aħħar tnejn, Tonio, x'il-ħin idin. L-aħħar tnejn, l-aħħar tnejn. Mela, tina xi ħaġa tajba hekk. Ħa nipprova nxewwixkom naqra bejnietkom. Min taħsbu minnkom li għandu l-aktar fans? Svetlana, Svetlana. Svetlana, secret lovers, u kulħat jibbatilha. Wieħed għandu fans kulturali. Inta l-la xirritrat jiena. Ta' finti u tejtejja, kulħat jgħamil, li kem toġobni dik li tkun mija, klaqqa li maħta. Dak jittif ta' messagġi nġivu aħna. Namlu l-axar wahda? L-axar wahda, l-axar wahda. L-axar wahda, tlaqna. Min minnkom iħobb ikanta l-iktar. Mhux ovvja. Fix-xawer. Dik jiena, għax Clifford ikanta quddiem il-kamera, sin fix-xawer. Noħodha jien. Mela żgħar. Bronzet ħafna, Tonio. Grazzi lilkom. Awguri l-komplement tal-weekend it-tajjeb. Ekku, komplement tal-sena tajba. Jum San Valentino t-tajjeb. U bħal il-karnival is-sena kollha. Ekku, aħna l-imħabba u l-karnival is-sena kollha Toni nkunu. Ekku. Aħna ningrazzjawk Ton tali kont parti wkoll minn dan il-programm u nsellmulek fi semittim ta' produzzjoni. Bye.
Grazie mille, buon grazie ħafna, grazie ħafna. U mek sirna nafu naqra iktar lill-Clifford u Svetlana, eh, appareti li ma konniex nafu. Għax tiskanta kemm joħorġu. Mela veru. U anke meta f'kultant kifatt inti, isek tinqata xil-ħajja tieħdok f'toroq differenti. U meta terġa' tiltaq tibda tiftakar x'għamilna. It-television kemm inbidel. Anke t-television inbidel u l-medja. Aħna sa nħallu nerġgħu santuhom pawż oħra biċċa biex ma ntuhomx battikata qawwi. Luf ta' rigali għalikom. Ibaħtu SMS issa. U idħlu biċċans li tirbħu għad The Entertainers l-appuntament tiegħek is-sibt filgħaxija fuq Net Television. Nilqawkom lura u l-ispettaklu sa jkompli hawnhekk u ħanagħmlu spettaklu għax it-tnejn ċitati biex iċaltew iċalsu insomma biż-żeba il-logħba taż-żeba. Illum għandhom karta vojta x'illum ħajinspirawna b'dak li ħajagħmlu. Ħantu għam tema, tema hija il-festi. Nibdew? Tajjeb, mela, ħanajdek jien meta tibda. Il-festi Maltin. Tibda. Għandek Svetlana li neċċit. Il-festi Maltin. Il-festi Maltin, importanti ħafna. Mela, dak li ġikom ġomaħkom jew kella li fidejkom. Tajjeb, għanna, tlieta, tnejn, wieħed, żewġ minuti jitilqu issa. Tlaqna. Kemm ma nafx. Issa. Imma xħet namen. Immaġina kek kux, tara naf il-nar tila, per eżempju. Fuq xaħajta s-sejjir. Mawx il-maw, dat il-ma. Ħafna kull isma għandina. Tkun iktar bad. Dawra tkun, zewġ dana. Marriċ namlu lek il-ma. Krisi, ja, tal-ħamrun. Dukanti ħafna biex. Ħallom xi telfuk, Svetlana. Mux. Għandkom ftit inqas minn minuta u 22 sekonda. Mux festa, ha? Etta bars daw kli jitfaw il-mur. Forom tiħu, fil-realta, bundri. Ma nisawx immeru, bżver. Le, Clifford, għandu l-għada jisu għara. Kontemporanja, pittura kontemporanja. Ta' Clifford astratta ġeja. Jew jek u jek jajdu la kem ma nifimx. Rizza kolorita. Svetlana festa ħelwa ġeja, eh? Parti bil-goff. Jon oskom ftit inqas minn 35 sekonda. Jien jaf kemm ħambieħħa di, eh? Mela, tħanna biċ-ċoħra ma' Cliff issa. Proset, jt jamlinna l-knisja, biex jira ux. Jina stanejt li ħatamlinna. Jina stanna rata Clifford. Ne, ma' t-sax jt jaddi l-ħin. Jon oskom ftit inqas minn 15 sekonda issa. Nizlin, eh? Issa, zvetta, xdina ħallova li, kome? Erba, tlieta, mela, mux festa dik xini. Wieħed, zero. Uħan waffu il-paletti u l-zeba u kollox fuq il-mida. Mux festa, għar, xinu festa? Mela, għan naraw, għara, emmek jat naraw, grazzi għad direzzjoni ta' Svetlana. Festa kuluri. Festa kuluri, u. Kimni, ftitilu kanna l-karnival, vol dini tista. Imt. Tista, kif tajt, issa rafa. Il-pittura, mill-lajn tal-pittura tittara. Probabilment vera, kvitu. Tiċlis. Tikxit kowlem. Mi Clifford, minna ħanna ħall-ohra. Mi għala l-knisja ta' ma nafx fejdi, zomma. Murtal, la. Murtal, u tella murtal ġmilu, vol dini. Ike mwek tijak. Imma ġiħelu, le, kolorit. Jina għasab li Clifford ma naqra mux ħazin fi għadi. Xejta, xkalli. Imma Svetlana għamlit ħafna iktar, imlit iktar, vondiri għed, itnej għedinem, itnej għedinem. Insomma ħnajdulkom verament grazzi tal-li kontu maħna. L-lum, mil-qalb, vera ħadna gozza s-satejo nofs, ovvjament, il-mistednin taħna l-lum Svetlana u Cliff, ħahna mnawnek nishtiju najdu grazzi l-Ladies Cafe Regina tal-Belt Valletta. Grazzi wkoll tmur lill-Delicata Winemakers u lill-Horizon sa rigali li nagħtu lill-mistednin tagħna. Aħna minn hawnhekk sa nkomplu sa mara ngħidu grazzi l dawn in-nies li mlajnu tagħhom dar programmi sa jkun possibbli The Entertainers jissuġġerixxu li dawn. Pa' magħna spettaklu jkompli.